Kalamita jkompli b'aktar u aktar mistiedna u nilqa' miegħi lil Kejn Said fil-fatt mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli. Nsellimlek. Nsellimlek Stephanie, nsellem lit-tim kollu wara Kalamita, nsellem lit-telespettaturi u nixtieq bil-qudiem nawgura lejt it-tajjeb lil kulħadd. Tant ieħor lilek u l-familja tiegħek fil-fatt illum ħanitkellmu dwar l-użura u kemm problemi jiġib magħha u x'vera. Tispjegana ftit fil-fatt u x'tagħmel ukoll din il-fondazzjoni. Iva, l-użura tista' tgħid llum il-ġurnata hija meqjusa bħala pjaga soċjali li sfortunatament din il-pjaga tħollu torbot mal-attività tal-lob tal-azzard. U ħidmet il-Fondazzjoni Lob Responsabbli huwa li il-Fondazzjoni tipprovdi kemm għarfien u kemm support għal kull min, speċjalment kull min ikun qed ibati mill-attività. Xiġifieri li l-attività tkun qed tniżżu finanzjarjament, mentalment, soċjalment, eccetera. Huwa vizzju x'hekk. Ara, il-lob tal-azzard jekk jiġi prattikat b'mod bilanċjat, jekk jiġi prattikat b'mod responsabbli, ma fiha xejn ħażin. Barra hemm ħafna nies li jipprattikaw bilanċ ta' ħin u kontroll ta' flus ukoll, u hemmhekk nerġa' ngħid ma fiha xejn ħażin, anzi il-persuna tkun qiegħda tgawdi mill-pożittiv li tali prattika tipprovdi. Li jiġri sfortunatament ikun hemm każijiet f'kollox f'ħajjitna kull attività li aħna nagħmlu għandek it-tajjeb u l-ħażin. U importanti immens li nżommu responsabbli. Allura l-attività tal-lob tal-azzard għandek it-tajjeb u għandek il-ħażin. Normalment meta individwu jipprattika l-attività b'mod eċċessiv, jiġifieri Stef jaqbes il-kontrolli tal-ħin u l-kontroll tal-flus, hemmhekk jibda jiżżerżaq bil-mod il-mod fi perkussjonijiet li jimpattaw il-ħajja tal-individwu. Jibdew ġejjin ħafna problemi. Ekku semmejna l-użura. Waħda mill-lar nista' ngħid fi perkussjonijiet li aħna nisimgħu fuq il-linja ta' support 1777 ikunu każijiet fejn persuna tibqa' tgħix bit-tama ta' dik il-famuża rebħa, tibda tpoġġi l-attività number one place fuq kull attività oħra qabel it-tfal, qabel il-ħajja tal-familja, qabel il-ħajja soċjali, tpoġġi l-lob tal-azzard waqt ix-xogħol. Jiġifieri fejn il-persuna tissellef il-flus u x'vera. Ekku fejn il-persuna tibda toħroġ ħafna flejjes minn buta, nisimgħu b'każijiet fejn il-Malti jgħidlek tispiċċa fix-xahar, ġifieri kważi jitilfu kollox. Jiġu darhom mal-ħajt finanzjarjament, jitilfu l-intrapriża tagħhom, jitilfu l-proprjetajiet tagħhom, jitilfu l-relazzjonijiet amorużi tagħhom, jitilfu sfortunatament il-familja tagħhom. Ekku il-familja, l-fiduċja tat-tfal, eċċetera, hemmhekk il-persuna tkun għaddejja mill-vizzju patoloġiku. Fejn nerġa' ngħid poġġi l-logħba tal-azzard l-ewwel u qabel kollox f'ħajjitha. Hemmhekk normalment individwu jibda jara minn fejn se jigwadanja aktar flus. Normalment l-ewwel ħaġa li jitolbu huma l-familjari, imma mbagħad iduru għal nies hemm barra, ġifieri jidħlu f'użura huma stess. Nisimgħu b'każijiet fejn il-persuna stess toħloq l-użura, tmur fuq persuna oħra tgħidilha nieħdu eżempju, tini 1000 euro u fit-3 xhur jiena nirdoppjahomlok pereżempju. U l-iżball li sir mhux fuq persuna waħda biss, imma fuq aktar minn persuna waħda. Jiena nieħu l-flus minn persuna A biex inħallas il-beħ u l-istess nibqgħu sejrin.
Sfortunatament kulħadd jaf li r-rati tal-interessi fejn tidħol żuru moljin għandek 30% u fuqhom meta suppost huwa permessibbli sa 8%. U sfortunatament nerġa' ngħid il-persuna tibqa' nieżla fil-qiegħ tal-bir. Importanti Stef li kemm jista' jkun anke jekk inkunu qed nilagħbu dan il-logħob, meta nsemmi l-logħob tal-azzard għandek il-gambling, ġifieri għandek il-logħob tal-azzard f'kasinos, ħwienet tal-logħob, swali tat-tombla, eċċetera, lokalitajiet kollha liċenzjati mal-Awtorità Maltija għall-logħob. Imbagħad għandek dak il-logħob tal-azzard, dak il-gambling li jsir online, dak nsejħulu iGaming. Ir-riskju monetarju dejjem qiegħed hemm fl-attività u r-riskji jkomplu jiżdiedu meta il-persuna pereżempju tilab taħt l-effett tal-alkoħol jew inkella taħt l-effett tad-droga. U l-Fondazzjoni dejjem sostni dejjem tħabbaq li kemm jista' jkun tilab u tek clear head, jiġifieri ma tilabx taħt l-effetti tal-alkoħol u ma tilabx taħt l-effetti tad-droga. Biex inti tkun tista' tagħmel deċiżjonijiet kemm jista' jkun għall-ġid tiegħek. Ekku. Importanti Stef. Forsi li qed isegwina u għandu bżonn l-għajnuna. Fejn jista' jirrikorri? Aħna fejn tidħol żura nitkellmu maċ-ċentru tas-servizzi taż-żura tal-Caritas, imma importanti immens. Il-persuna per se trid tagħmel il-kuraġġ magħha nfisha. U kemm importanti ma tiddejjaqx fil-fatt għaliex ħadd ieħu biss għajnuna minn għandkom mhux vera dil-fondazzjoni. M'hemm xejn ta' mistħija. Kulħadd huwa kollox konfidenzjali fil-fatt tajjeb li ngħidu. Jiġifieri u kulħadd kapaċi jiżbalja. Irridu nibdew minn hemmhekk. Issa normalment vera persuna idhom jiġħad forsi jaqa' għall-gideb nisimgħu b'każijiet ta' nanniet li jaqgħu għal ċertu problematiċi bit-tombla, eċċetera. Il-każijiet kollha għandhom xi ħaġa komuni, l-eċċessività. Jiġifieri l-persuna jkun għaddej tajjeb u f'salt minnhom ma jżommx mal-kontroll finanzjarju u ma jżommx mal-kontroll ta' ħin. Allura l-Fondazzjoni dejjem tħeġġeġ biex kull minn hemm barra għandu dan id-delizzju jimxi mal-kontrolli. Jiġifieri inti fix-xahar tagħmel il-budget tiegħek skont kemm għandek paga fix-xahar u tgħid isma' jiena ħa nirriserva dan l-ammont fix-xahar għall-logħba tal-azzard. Sekku dana billi wieħed jilab forsi xi ħaġa żgħira x'jgħidlek hawn min jgħidlek forsi jiena nieħu pjaċir imur inqatta' ngħaddi siegħa huwa mod, imma jekk bniedem ikun qed jilab il-paga kollha pereżempju li lanqas biss ikollu biex jitma' lill-familja tiegħu hija xi ħaġa totalment differenti. Ekku sewwa tgħid. Importanti ħafna li l-persuna tibqa' responsabbli kif qed fil-bidu tal-intervista Stef. Aħna kull ħaġa li nagħmlu f'ħajjitna nippruvaw ejja ngħidu hekk, nippruvaw nagħmluha b'bilanċ, nippruvaw nieħdu l-pożittiv, narfu n-negattiv x'inhu u ma nkunux eċċessivi. Tajjeb illi ngħidu li aħna mhux qegħdin hawn biex niġġudikaw lill-ebda persuna, ġifieri din il-fondazzjoni qiegħda imwaffqa fil-fatt biex tgħin il-dawn in-nies għaliex kif qed inti dana kulħadd faċli illi forsi jiżbalja. Ejja ngħidu dana kulħadd uman. Ġifieri dana mhux qed ngħidu li ħadd mhu perfett fil-fatt, imma kemm hu importanti li bniedem forsi qed jirrealizza illi qiegħed mixi fi-triq li mhix daqshekk tajba, illi jgħid isma' jiena nixtieq li issa għamilt forsi żbalji biżżejjed, issa forsi wasal il-ħin illi nagħmel pass għall-aħjar. U jirrikorri għandkom fil-fatt. Ekku l-importanti li nirrealizzaw kmieni. Ma nirrealizzawx meta jkun tard wisq, meta jinkisru ċertu relazzjonijiet. Allura anke min iħossu li għaddej taħt kontroll ma fiha xejn ħażin biex jagħmel dak li ngħidulu self-testing. Jiġifieri isma' jiena miexi mal-bilanċ iva li
qed noħroġ aktar milli jmissni, ix-xahar li għadda ħriġt ammont aktar, ma ħriġtx, mort nilab liha, qed iwassalni għal ċertu gideb mal-mara tiegħi, mar-raġel tiegħi. Dawn huma kollha mistoqsijiet żgħar fejn persuna tkun meta issaqsihom tkun taf fejn qiegħda fl-attività. Jiġifieri nistgħu wkoll inċemplu kważi fuq il-linja support anke meta ma nkunux invizjati. Tista' tgħidilna n-numru tat-telefon jekk jogħġbok? N-numru huwa kif qed taraw fuq l-iskrin 1777 u kważi dejjem inħeġġeġ lil anke lil dawk li jistgħu jsemmaw leħinhom biex jitlu fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt u hemmhekk għandna servizz ta' chat support. Jiġifieri l-istess il-konfidenzjalità hija assoluta imma għal min jistħi isemma leħnu hemm ikun jista' juża l-apparat teknoloġiku biex jiċċettja l-istess mal-aġenti tagħna li huma mħarġin sena sħiħa. Dak li jkun ukoll illi forsi bħalissa qed iħoss li tilef intom żgur m'intomx ser tiġġudikaw, jiġifieri kemm hu sabiħ li wieħed iċempel il għaliex ħajjigwadanja biss fil-fatt minna din il-fondazzjoni. Intom tistgħu tiggwidawhom għall-aħjar. Ekku dik dejjem is-support huwa dmir tas-soċjetà li tipprovdi s-support. Aħna dejjem ngħidu jista' jkollna telefonata waħda, imma dik it-telefonata rridu nilqawha, rridu nisimgħu il-karba u rridu nagħtu s-support tagħna. Jiġifieri s-soċjetà tipprovdi dak is-support, il-fondazzjoni qiegħda hemm imħarġa sena sħiħa sta l-persuna li tagħmel il-kuraġġ u iċċempel. Għal xejn iċemplulna membri tal-familja meta il-persuna per se ma tkunx aċċettat magħha innifisha li għandha bżonn is-support. Jiġifieri parriżar lill-membri tal-familja li jgħadru lill-persuna żbalji kulħadd jagħmel, impoġġu madwar mejda, niddiskutu jekk hemm bżonn jekk il-persuna vvizzjata tkun qed tmexxi l-andament finanzjerju tal-familja, dak l-andament jitmexxa għal persuna oħra, importanti immens. Nerġa' ngħid inkunu paċenzjużi, il-recovery ma ssirx mill-lum għal għada. Il-proċess huwa twil imma il-proċess huwa koraġġuż ukoll. Jiġifieri nisimgħu b'każijiet li jkunu ħażin jaqilbu l-folja tagħhom għal tajjeb allura l-possibilità hemm qiegħda. U kif dejjem ngħid xejn mhu impossibbli. Xejn mhu impossibbli jekk fil-fatt hekk kont se ngħidlek għaliex intom apparti li tisimgħu forsi u jkollkom telefonati illi forsi ma jkunux daqshekk tajbin imma żguri li jkollkom ukoll riżultati pożittivi fil-fatt. Ekku, barra minn hekk irridu nirrikonoxxu li l-riperkussjonijiet mhumiex finanzjarji biss. Fuq min ikun qed jilgħab b'mod eċċessiv ikollok riperkussjonijiet mentali, twejja, mood disorders, depressjoni kbira. Għandek riperkussjonijiet fiżiċi wkoll għal min lanqas biss jorqod b'ansjetà pereżempju. Jiġifieri rridu nitfgħu kollox taħt il-lenti, niftħu moħħna għal ċertu terminoloġiji għal xikun għaddej fid-dinja teknoloġika wkoll li taħta jaqa' l-lob tal-azzard. U naraw kif nistgħu napproċċjaw il-persuna mhux bajjat, mhux bistorbju, mhux bivjolenza u kemm jista' jkun ngħinu nkunu hemm fil-proċess ta' riabilitazzjoni tal-persuna. Għax kif għad inti stess din mhijiex se ssir mill-lum għal għada u naraw ukoll x'wassal biex il-persuna bdiet dan il-vizzju fil-fatt. Ekku ara il-kilba għal dik il-famuża rebħa tanti b'saħħitha f'nies li jkunu qegħdin ibatu li l-persuna ħin kollu jiena dejjem nisħaq jorqod bit-tama li joħlom fuq dik il-famuża rebħa, joħloma u jqum jilgħab fil-għodu. Jiġifieri rridu ngħaddu lill-persuna,
nagħtu ċans lill persuna anke fuq il-postijiet tax-xogħol fejn ikonna ħaddiema li għaddejjem il-vizzi mhux biss tal-lob tal-azzard imma anke vizzi tal-alkoħol u vizzi ta' droga, nagħtu ċans u nipprovdu s-support kemm nistgħu. Grazzi ħafna Kit tal-li għaġbok tiġi. Rokna verament interessanti u nħeġġeġ il-dawk kollha illi qegħdin isegwuna biex jekk għandek bżonn lajnuna tiddejjaq xejn u ċempel 1777. Importanti ħafna ftakru dak in-numru il għaliex ħatirċievu ħafna u ħafna għajnuna u telefonata l-bot, telefonata tiegħek tista' tkun is-salvazzjoni tiegħek stess.